Kumpaniji li qed jissupplixxu l-uniformijiet ta' tfal tal-iskola li tkellmu ma' One News qalu li din is-sena it-tenders għall-uniformijiet ħarġu tard aktar mis-soltu. It-tenders ħarġu fl-aħħar ta' Ġunju u l-kuntratti ġew iffirmati tard. Dan bil-konsegwenza li dawn il-kumpaniji ma setgħux jordnaw u jimmanifatturaw ix-xogħol meħtieġ fil-ħin. Il-Gvern tant kien konxju li ħareġ it-tenders tard li fit-tender stess speċifika li wħud mill-affarijiet li jintużaw mit-tfal fix-xitwa jistgħu jibdew jinbjaw fl-aħħar ta' Ottubru. Is-soltu l-ġenituri jkollhom mill-bidu ta' Awwissu sal-aħħar ta' Settembru ċans biex jixtru l-uniformijiet. Iżda minħabba li t-tenders ħarġu tard, dan il-perjodu sar għal madwar ġimagħtejn. Kumpaniji oħra li tkellmu ma' One News li din is-sena ma rebħux tenders qalu li mill-esperjenza li kellhom fil-passat huma kienu ssuġġerew li t-tenders jinħarġu kmieni sa minn Jannar. Iżda l-Gvern ma ħax dan il-parir, tant li kien hemm fornituri li biex ilaħqu kellhom iġibu x-xogħol blajru bil-konsegwenza li tilfu l-flus. Din is-sitwazzjoni ħolqot pressjoni kbira mhux biss fuq il-kumpaniji li qed ifornu l-uniformijiet, iżda anke fuq il-ġenituri li jinsabu mħassba b'din is-sitwazzjoni. Li tkellmet ma' One News qalet li kull ma xtrat kien biss polo shirt għaliex fl-iskola ma kellhomx il-qisim kollha. Li għandi polo shirt u d-dublet irridu mara l-ħissib jekk ikunu lesti. Għax imbagħad jekk ta' stħejt hu id-drab. Kemm ma tiġix werti tidrab. Ġenitur ieħor għalinna li sissa baqa' lanqas irċieva nota biex imur jordna l-uniformi tibnu. Morna biex nordnawa u għalinna suppostajna karta l-istudenti, ċekkiet ma' ġenituri oħra mhux vera tawhom karta tal-primary birħa ġdid. Issa ma nafux sanam l-uniformijiet. ċempet l-education għandu ċempel l-iskola. Kissirtu t-telefoni ċempel mġumma tal-għaw.